F'dawn l-aħħar 10 xhur qal il-Prim Ministru il-Gvern investa 55 miljun euro fi skemi vari, aħseb wara x'jista' jsir għal Joseph Muscat b'introjtu ta' biljun euro. Introjtu li se jkun ġenerat permezz tal-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. U jinċert li qed taħarqu qalbu mhux qed taħarqu qalbu għall-identità, qed taħarqu qalbu għax qed jibsa minn dawn l-affarijiet, qed jibsa minn dawn l-affarijiet. Qed jibsa meħsieb innovattiv ta' dan il-Gvern. Il-Prim Ministru refera l-laqgħa li kellu matul din il-ġimgħa mal-korpi kostitwiti li matula ġie diskuss il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Innota li ħadd mill-membri fih dan il-korpi kostitwiti ma insista fuq it-tneħħija tal-iskema, iżda kien hemm min ippropona emendi li l-Gvern sema u evalwa. Il-Gvern sema suġġerimenti tal-poplu tal-korpi kostitwiti iżda l-oppożizzjoni mhux talli baqgħet tinsisti li l-iskema hija ħażina għal kollox tal-il-kap tal-Partit Nazzjonalista Busuttil tkellem b'mod dispreġġjattiv għall-aħħar dwar Malta fuq mezzi tax-xandir internazzjonali. Il-Prim Ministru stqar li meta hu kien membru Ewroparlamentari kien jiltaqa' ma' opportunitajiet meta seta' tkellem b'mod dispreġġjattiv dwar Malta, iżda dejjem għażel l-interess tal-pajjiż fuq kull prinċipju ieħor. Fid-dawl id-dibattitu fil-Parlament Ewropew dwar iċ-ċittadinanza b'investiment li se jsir il-ġimgħa d-dieħla se jkun jinkludi wkoll vot, il-Prim Ministru qal li l-Parlament Ewropew se jkun qed jagħti l-fema tiegħu iżda Malta tiddeċiedi. L-istess bħalmu se jiġri fil-każ tal-abort. Pereżempju l-Parlament Ewropew huwa tal-fema u ilu tal-fema li Malta għandha ddaħħal l-abort. Ma din hija xi ħaġa li niddeċidu aħna. U minkejja li kemm il-darba wera dik il-fema, il-Gvern Malti kien min kien fil-Gvern qatt ma daħlu l-abort. Issa il-ġimgħa d-dieħla l-Parlament Ewropew ħajat il-fema tiegħu. Avoli qed jirrikonoxxi fir-riżoluzzjoni li rajt jien illi din hija deċiżjoni biss tal-Gvern Malti. Jeħtieġ li Malta tibqa' tkun innovattiva fl-inizjattivi li tieħu favur it-tisjieħ tal-ekonomija tagħha u mhux tistenna pajjiżi oħra jieħdu l-inizjattiva. Il-Prim Ministru esprima l-istaġib tiegħu għal kif membru Ewroparlamentari Nazzjonalista stqarret b'mod ċar li ma taqbilx maċ-ċittadinanza b'investiment, iżda fl-istess waqt talbet biex jiżdied il-prezz li jħallsu barranin li lesti jinvestu f'Malta. Fl-elezzjonijiet tal-ħatra ta' membri Ewroparlamentari għall il-Prim Ministru se toħroġ ċara distinzjoni bejn min qed ikun negattiv u min qed jiddefendi l-interess tal-pajjiż. M'għandu għażla sal-poplu. Jew ħajażel dawn in-nies illi f'daqqa waħda meta nbidel il-Gvern l-alleanza tagħhom u l-mod ta' kif jaħdmu iffukat issa li jipprova jaskur isem pajjiżna. Jew grupp ta' nies mill-Partit Laburista, minn dan il-moviment, illi jiġri x'jiġri f'demmhom għandhom il-massima storika tagħna li Malta l-ewwel u qabel kollox.